Il-Fondazzjoni Simon Schembri Blue Light li ser titwaqqaf uffiċjalment il-Ħamis mill-kuntistabbli Simon Schembri ser tkun imsejsa fuq 4 għanijiet, ewlenin fosthom dik li tipprovdi għajnuna psikoloġika lill-uffiċjali tal-korp dixxiplinati u l-istaff tal-emerġenza u għajnuna finanzjarja lil min sfortunatament ikun involut f'xi inċident fuq il-post tax-xogħol bħalma ġralu l-kuntistabbli Schembri nnifsu f'nofs Mejju li għadda waqt il-qadi ta' dmirijietu f'Ħalluqa. Lejliet li titwaqqaf il-Fondazzjoni tkellimna mal-Ispettur Herman Mula li se jmexxi din il-Fondazzjoni. L-għajnuna psikoloġika u morali qatt mi biżżejjed fil-verità. Però dejjem l-enfasi huwa illi aħna nkunu qegħdin nikkumplimentaw fuq l-għajnuna illi diġà hemm. Il-Fondazzjoni ser tara li titqajjem aktar kuxjenza dwar ix-xogħol tal-Pulizija, l-Armata, il-Protezzjoni Ċivili, l-uffiċjali tal-ħabs u dawk tal-emerġenza. Jissimpatizza iktar ma dak l-uffiċjali li telaq il-familja warajh, ħareġ għax-xogħol libes l-uniformi u jista' ma jirritornax lura bħalma kien viċin ħafna li jiġrilu Simon Schembri. Għal dan il-għan fl-aħħar 4 xhur tħejja studju riċerkat minn professjonisti biex tinstab soluzzjoni għan nuqqas ta' rispett lejn dawk li jilbsu l-uniformi tas-servizz. Kif jgħidu charity begins at home as well, ġifieri jekk inti mid-dar stess diġà m'hemmx dik il-forma ta' rispett, il-karattru tiegħek ħajkollu da. Imma nerġa' ngħid, aħna bħala fondazzjoni jista' jkun illi nippruvaw nesploraw dan il-kambjament, dan ix-shift illi jista' jkun hemm fir-rispett jew fin-nuqqas tiegħu lejn il-persuni li jilbsu l-uniformi. Jgħid li dan se jsir b'diversi modi, iżda jisħaq li l-Fondazzjoni se tikkampanja sabiex tiddaħħal il-pjena ta' priġunerija effettiva għal min jaggredixxi uffiċjal pubbliku. Approach jista' jkun permezz ta' curriculum, jista' jkun li jkun hekk. Approach kif il-forzi dixxiplinati, speċjalment il-Korp tal-Pulizija, li huwa l-iktar dipartiment li jmiss direttament man-nies. Kif jista' jirrelata bl-aqwa mod maż-żgħażagħ u mat-tfal. L-Ispettur Mula jgħid li l-idea li titwaqqaf il-Fondazzjoni nibtet wara li xi ħbieb ta' Simon Schembri bdew jiġbru xi flus għal qrabatu. Iżda ġara li l-Gvern ħabbar li kien ser jagħmel tajjeb għall-ispejjeż tal-familja Schembri. Dr. Michele Kardinali qal il-Fondazzjoni se sservi ta' struttura trasparenti sabiex il-flus li leħqu nġabru jiġu użati b'mod sew. U minn hemmhekk wasalna għall-aktar checks, għall-aħjar checks and balances wara riċerki diversi biex il-Fondazzjoni taqdim fatti l-oġġettivi tagħha. Il-Fondazzjoni ser ikollha 9 membri bħala Board of Administrators, dawn il-membri 3 minnhom jintgħażlu mill-fondaturi. Il-bqija tal-membri tal-bord ser ikunu rappreżentanti mill-5 entitajiet li jużaw id-dawl Għal. Apparti minn hekk ser jitwaqqaf bord ta' supervizjoni illi jiżgura li l-Fondazzjoni qed titmexxa b'serjetà.